Il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni li tinsab f'pajjiżna s-summit tal-Medrijn ħeġġet lill membri l-oħrajn ta' dan il-forum internazzjonali biex jaġixxu b'mod maġġel u maqut quddiem l-isfida tal-immigrazzjoni illegali. Fittra li bagħtet lil mexxejja ta' 8 pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea li jmissu mal-Mediterran, Meloni stqarret li dawn il-pajjiżi għandhom jieħdu pożizzjoni komuni biex din l-isfida tiġi indirizzata fuq livell Ewropew b'mod komprensiv u mill-aktar fis possibbli. Hawnhekk fakret kif dan li qed titlob l-Italja ikompli mal-pożizzjoni li kienet maqbula fil-laqgħa speċjali tal-Kunsill Ewropew f'Frar li għadda. Dakinhar il-Kunsill araf li l-isfida tal-immigrazzjoni għandha bżonn soluzzjoni Ewropea u ġie maqbul li għandu jiżdied l-inforzar fuq il-frontieri kemm dawk esterni iżda wkoll ħidma fuq il-frontieri interni tal-Unjoni Ewropea b'rabta mal-immaniġġjar tal-immigrazzjoni. Fl-ittra li ġiet irrapportata mill-midja Taljana, Meloni referit ukoll għal ftehim li ntlaħaq bejn it-Turkija u l-Unjoni Ewropea b'rabta mal-immigrazzjoni illegali fejn it-Turkija offrit li tajn fl-immigrazzjoni waqt li l-Unjoni Ewropea tagħti appoġġ finanzjarju lil pajjiż fil-lvant tal-Ewropa.